F'dak iż-żmien, wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu għall-mejda, meta semgħu jgħid dan qallu: ħini min jiekol il-ħobż fis-saltna ta' Alla. Iżda hu wieġeb: wieħed raġel għamel pranzu kbir u stieden ħafna nies. Meta sar il-ħin għall-ikel, bagħat lill-qaddej tiegħu għand il-mistednin biex jgħidilhom: ejjew għax ġa lest kollox. Imma l-koll xorta waħda bdew isibu xi skuża. L-ewwel wieħed qallu: xtrajt għalqa u jeħtieġ li mmur nara, nitolbok tadirni. Ieħor qallu: xtrajt 5 żwieġ barrin u sejjer nara x'jagħtu, nitolbok tadirni. Ieħor qallu: iżżewwiġt, għalhekk ma nistax niġi. Il-qaddej reġa' lura għand sidu u qallu kollox. Is-Sinjur b'korla fuqu qal lill-qaddej tiegħu: ħaffef, oħroġ fil-pjazzezz u triqat tal-belt u daħħal hawn il-foqra u l-matuba u l-omja u t-sopop. Il-qaddej imbagħad qallu: sar kif ordnajt int, Sinjur, u għatem il-wisa. Oħroġ fil-modijiet u fil-għeliqi, qal is-sit lill-qaddej, u ġie lin-nies tidħol, ħalli dari tintela. Għax kif ngħidilkom jien, ebda wieħed minn dawk li kienu mistiedna ma jduq l-ikel tiegħi. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'dawl jista' jitfa' dan it-tieġ tar-re fuq x'inhi s-saltna ta' Alla. Waħda mill-isbaħ immaġini tal-ġenna li nsibu fl-Iskrittura hi propju il-festa bikel fin u ċ-ċelebrazzjoni tat-tieġ reali li ħejja r-re għal-ibnu. Infatti, fl-aħħar ktieb tal-Bibja, il-ktieb tal-Apokalissi, insibu dawn il-kliem: l-Ispirtu u l-Arusa jgħidu ejja. F'kapitlu 22, vers 17. X'insult kbir għall-mistednin li jirrifjutaw l-istedina tar-re u poġġew l-interessi tagħhom qabel tiegħu. Ġesu hawn kien qed jagħti twissija lil-Lut li Alla stedinhom qabel kulħadd biex jaqsmu fl-istess ferħ tas-saltna tiegħu. Għalhekk il-konsegwenza tat-traskuraġni tagħhom biex jilqgħu din l-aqwa stedina kienet tassew se sseħħ għal dawk li jibqgħu ma jagħtux qima lis-Sultan ta' dejjem u lill-Ibnu li huwa bagħat. Il-grazzja hi rigal mogħti għalina b'xejn mingħand Alla, imma huwa fih innifsu responsabbiltà enormi. Alla jistieden lil kull wieħed waħda minna għat-tieġ tiegħu, ħalli aħna naqsmu fis-sebħ u fil-ferħ tiegħu. Inti mħejji biex tiċċelebra fil-mejda bikel bnin tat-tieġ tal-mulej? Mulej, ħallini nibqa' ngħix dejjem għall-kent tal-preżenza tiegħek u nikber fit-tama li qed narak wiċċ imwiċċ fis-saltna tiegħek ta' bla tmiem. Għażiża Marija, Om ir-Re ta' dejjem, idħol għalija b'talbek u ħejjini bl-istess talbek biex meta jasal il-waqt jiena bħalek ikun jistħoq li post fis-saltna ma' ibnek fil-ġenna. Amen.